Wara li l-Partit Nazzjonalista propona liġi magħrufa bħala liġi tas-Sammaritani Tajjeb, kienu bosta dawk li taw reazzjoni pożittiva għal din il-proposta. Fost id-diversi kummenti pożittivi minn entitajiet differenti, tkellem Josef Vella f'isem il-UHM Voice of the Workers. Kienet xi ħaġa ħanajtek li ma konniex qed nistennewha, però l-għajnija anke fi spiritu li għandna bżonn fis-soċjetà tagħna li rridu ngħidu xi kultant hija soċjetà xprunata mill-konsumerizmu, u allura ħafna drabi sirna nkejlu ħafna x'nagħmlu ma nagħmlux anke fejn tidħol il-karità. U allura din il-liġi ħatkun qiegħda tagħti żblokk lil dak li l-individwu li forsi kollu sitwazzjoni u jibża jidħol għaliha, jibża jagħti l-għajnuna tiegħu tajjeb minħabba riperkussjonijiet legali, eċċetera. Naħseb din mhijiex xi ħaġa li inventajna r-rota, aħna diġà rajna pajjiżi oħra li jagħmluhom, naħseb il-Partit Nazzjonalista għamel biċċa xogħol tajba wkoll li xtar ftit il-modelli diġà jeżistu u naħseb hawnhekk propona xi ħaġa li jiena m'għandix dubju għandha tgħaddi bil-xismu bil-barka taż-żewġ partiti fil-Parlament. F'intervista fuq Radio 101, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija spjega li fil-preżent jekk hemm persuna li tinsab f'periklu u għandha bżonn l-għajnuna, il-liġi ma tagħtix id-dmir lil min ikun madwaru biex jgħinu. Anzi, jekk dak il-persuna jagħmilha ta' Sammaritani Tajjeb u jmur jgħin lil min hu fil-bżonn u għal xi raġuni mhux intenzjonalment iweġġa' lil dak li hu fil-bżonn, dan hu legalment responsabbli u din iżżomm lil ħafna lura milli jgħinu. Din it-tip ta' liġi diġà teżisti f'diversi pajjiżi Ewropej oħra fejn tagħti protezzjoni u tinkoraġġixxi l-għajnuna għal min hu fil-bżonn. Kien id-deputat nazzjonalista Claudio Grech li ressaq Private Members Bill biex tingħata protezzjoni bil-liġi lil dawk li jagħtu l-għajnuna lil min hu fil-bżonn.